Inkontru, l-almanak kulturali jintroduċi l-avvenimenti prinċipali li ġejjin. Fil-Valletta Waterfront, kull ħamis s-27 ta' Awwissu Maltese Nights jiċċelebraw il-kultura Maltija bisfin folkloristiku, mużika, artiġjanat u attivitajiet għall-familja kollha. Fil-21 ta' Awwissu, it-Teatru Grieg ta' Taqali jilqa' Rock in the Forest 2026, lejl ta' rock klassiku. Fix-Xewkija Għawdex mill-4 sa 30 ta' Awwissu il-mitra tax-Xewkija tilqa' l-wirja Lenzan Gozo, A Photographic Legacy, b'ritratti antiki tal-Port tal-Imġar. Fil-21 ta' Awwissu iċ-Ċitta Invicta Festival jiċċelebra l-wirt, il-fidi u l-baħar b'attivitajiet kulturali u mużikali ġewwa Sengleja.